40% tal-każi ta' qtil f'pajjiżna huma użorċidi, omiċidji fejn raġel joqtol lil martu jew l-issieħba tiegħu. Dan jirriżulta jekk wieħed janalizza l-137 każ ta' qtil fuq nisa mill-1800 l-hawn. Iddikjara dan il-kriminologu Xavier Formosa f'One News Breakfast li ddiskuta il-fatt li finqas minn 3 xhur f'pajjiżna seħħew 2 femiċidji, aktarx ukoll każi ta' użorċidji. F'Lulju nstabet mejta f'maħżen f'Ħal-Qurmi għalli Norman John Walker u l-ġimgħa li għaddiet Caroline Magri, mara ta' 41 sena minn San Ġiljan. F'dan il-kuntest, il-professur Formosa spjega kif il-maġġoranza tal-użorċidi huma każi ta' passjoni. U mingħajr ma kummenta dwar każi partikolari, Formosa spjega kif l-aktar motiv komuni li jinstiga każi bħal dawn hija l-infedeltà u mhux biss min-naħa tal-mara. Meta jkollok dal-ħsibijiet għaddejn ġo moħħok taf x'qed jiġri u tissuspetta x'qed jiġri, l-argumenti jkunu ilhom għaddejn żmien u mbagħad jeskala l-każ. Għalkemm mhux daqstant komuni, f'pajjiżna ġieli kellna wkoll nisa li wettqu qtil ta' passjoni. Il-passjoni tkun riflessa fil-mod kif ikun segwit il-qtil. Min ikollu l-ħsieb idum jaħsibha u l-każ juri li il-pjan kif ġie moħbi l-ġisem fejn inqatel fejn tpoġġa, dak hemm il-ħsieb fit-tul. Dak jiġi iktar gradi iktar għolin. Ħafna drabi għalhekk qed ngħidu crime of passion, jsir tal-mument. Il-professur jemmen li meta nqisu ċ-ċokkon ta' gżiritna, ir-rata ta' każi li jiġu solvuti hija għolja ħafna. Lilin minn dan kollu hemm l-effett li l-omiċidi iħallu fuq 30 persuni bħal ġenituri u tfal. Effetti li fi kliem Formosa ma jispiċċaw qatt. L-arja meta anke tfal jarawhom, jaraw il-ġisem il-każi dem makabri f'dan każ. Kull qtil huwa makabru, però meta għandek it-tfal li tapnina l-omorhom, hemmhekk jiskatta każ ta' social works, psychologist u għajnuna iktar estrema.